Kif jgħid il-Malti, il-baħar żaqq radba u rasu jibsa. Sfortunatament għat-tieni darba f'ġimgħa kellna persuna oħra li tilfet ħajjitha fl-ibħra Maltin. Il-ħadd wara nofsinhar qawwiem li l-identità tiegħu għadha mhux magħrufa tilef ħajtu fil-bajja ta' Kemuna. Għal-ħabta ta' 3 ta' nofsinhar huwa sab ruħu f'diffikultà waqt li kien qed jgħum fl-inħawi tal-bajja ta' Santa Marija f'Kemuna. Minnu fih il-membri tal-Emergency Response and Rescue Corps flimkien ma' ambulanza marru fuq il-post u taw l-ewwel għajnuna lir-raġel. Aktar tard huwa ttieħed lejn l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex iżda sfortunatament ir-raġel ġie ċertifikat mejjed. Brabta ma' dan il-każ infetħet inkjesta mmexxija mill-Maġistrat Brigitte Sultana. Din mhux l-ewwel mewta li kellna din il-ġimgħa li seħħet fl-Ibħra Maltin, hekk kif it-tlieta li għadda anzjana ta' madwar 70 sena tilfet ħajjitha waqt li sfortunatament sabet ruħha f'diffikultà waqt li kienet qed tgħum fiż-żona magħrufa bħala l-bajja tal-Fajtata fil-limiti ta' Witilajn.